Se jibda jiġi offrut is-servizz ta' sodda motorizzata għal dawk l-anzjani li għandhom diffikultajiet fiżiċi u problemi ta' mobilità. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela fejn qal li din inizjattiva oħra li se tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani li jgħixu fil-komunità u spjega li l-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità se tkun qed tidentifika dawk l-anzjani li jkunu eleġibbli għal dan is-servizz u se tkopri l-ispejjeż relatati ma' trasportazzjoni tas-sodda motorizzata kif ukoll se tissussidja il-kera tas-sodda li tiswa 118 euro fix-xahar. Huwa kompla jispjega li fir-rigward ta' anzjani li għandhom il-karta roża valida id-Dipartiment se jħallas il-kera kollha filwaqt li l-anzjani li m'għandhomx il-karta roża se jkunu qed jiġu sussidjati u se jħallsu biss 29 euro u 50 ċenteżmu fix-xahar għal dan is-servizz. Din l-inizjattiva li qegħdin invaraw hija inizjattiva ta' sussidju qawwi, sussidju b'saħħtu għal sodot motorizzati fid-djar tal-anzjani ġewwa il-komunitajiet tagħhom. Għal aktar informazzjoni dwar dan is-servizz, wieħed jista' jagħmel kuntatt fuq numru tat-telefon 2278 8900.